Għala għajnejk u aħseb. U intu taħseb, żgur se taħseb f'xi ħadd, fil-familja, fl-extended family tiegħek, fil-ħbieb li taf, illi ġi bżonn puttinu. U puttinu għenu jew għena. Mhux vera. Għax puttinu jgħinu l-kull min ikollu bżonn. Nhar il-ġimgħa fil-ġimgħa l-kbira se nerġgħu ngħinu lil puttinu. Jekk inti għandek negozju, każin, jekk għandek xi għaqda, jekk inti familja kbira, inti tista' tagħti pledge. Tkun taf kif tagħmel dan? Ħanaddilek in-numru ta' Reni Wangel, il-mobile 7980-9778. ċemplilhom. U minn hawn, minn qalbi nirringrazzjakom.